Ringrazzja l-Gżirjani li reġgħu wrew fiduċja fejja t-tieni darba. Ma kellix dubi li mhux li ħajapprezzaw ix-xogħol li għamilna għandna 4 snin birsenna barra u l-Gżirjani apprezzaw u ta' dan nirringrazzjahom minn qalbi. X'i se jkunu l-ewwel prijoritajiet li ħadd taħdem fuqhom bħala sindku? Palma diġà għad jiena ħanenfasizza fuq l-open spaces. Il-gżira kulħadd jaf li hija urbanizzata m'hemm li hija mhux ħażin, allura l-open spaces huma l-priorità li ħanibda bihom lill-leġislatura.